Nicola Abela Gerrit, studenta ta' 21 sena li erba' filgħodu esprimiet ir-rabja u l-frustrazzjoni tagħha fil-konfront ta' Austin Gatt, il-Ministru responsabbli mit-trasport pubbliku, għal fatt li minħabba nuqqasijiet fis-servizz tal-Arriva ta' kuljum qed tasal tard għall-lezzjonijiet. Il-ħamis filgħodu din l-istudenta waqt li min-naħa tagħha talbet apoloġija għal xi kliem mhux xieraq illi setet użat, talbet lill-Ministru Austin Gatt jagħmel huwa wkoll apoloġija lil dawk kollha illi qegħdin jgħaddu minn dbattijiet kbar minħabba nuqqasijiet fis-servizz tat-trasport pubbliku. Il-Ministru Gatt iżda minkejja li huwa politikament responsabbli mir-riforma fit-trasport pubbliku, fi stqarrja li ħareġ b'reazzjoni għal kummenti ta' din l-istudenta qal li ma jistax jifhem għala qed jeħel huwa għan nuqqasijiet fit-trasport pubbliku. Dan meta 3 xhur ilu fiċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni tar-riforma tat-trasport pubbliku illi damet 25 minuta u l-iswiet 80,000 euro, kell l-istess Ministru illi qal li pajjiżna kellu jgħaddi minn rivoluzzjoni. Għada is-servizz jibda u għada is-dinja titbiddel dak li għandu x'jaqsam it-trasport. Iż-żmien tal-bużullotti għadda. Fl-istess ħin fl-istqarrija li ħareġ il-ħamis wara nofsinhar, Austin Gatt qal li l-kliem tiegħu no problem ma kinux indirizzati lejn l-istudenta iżda lejn dawk li kienu miegħu sabiex fi kliemu ħadd ma jintervjeni biex iwaqqafha. No problem. 2 hours on a bus stop. 2 hours on a bus stop. People missing their lectures. No shame. No shame. Austin Gatt temm l-istqarrja tiegħu bil-qal li skont huwa ser jibqa' jippersegwita lill-Arriva sabiex din tibda toffri s-servizz mistenni u li daħlet għalih fil-kuntratt illi għamlet mal-Gvern.